Bħallum 64 sena ilu kienet saret l-elezzjoni ġenerali tal-Interdet fej 51,000 ċittadin Malti taw l-ewwel preferenza tagħhom lill-Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Perit Dominku Mintoff. Dawn il-votanti Laburisti baqgħu infakrin fl-istorja propju għal din il-ġrajja bħala is-soldati tal-Azzar. Dan hekk kif f'dawn iż-żminijiet tas-sittinijiet il-Knisja taħt it-tmexxija tal-Arċisqof Mikil Gonzi imponiet idnu bil-mejjed fuq daw kollha li appoġġjaw lill-Partit Laburista, inkluż min imur għall-attivitajiet tiegħu jew jaqra gazzetti bl-inklinazzjoni Laburista. Din l-elezzjoni kienet waħda mill-aktar missilta, mhux l-inqas għax kull darba li l-Partit Laburista kien jorganizza attività fil-pjazzett, gruppi u organizzazzjonijiet mill-Knisja kienu ifiċklu b'kull mezz bisfafar, għajjat u anke taqnipel tal-knejjes biex il-messaġġ tal-mexxej Laburista ma jkunx jista' jinftiem. Id-deċiżjoni mill-Knisja ftit xhur qabel l-elezzjoni fissret li qatt ta' persuni bit-twemmin Laburista ukoll spiċċaw jiżżewġu fis-sagristiji tal-knejjes u mhux fuq l-artal b'mod normali, waqt li oħrajn li mietu f'dan iż-żmien spiċċaw jindifnu fil-parti mhux ikkonsagrata tal-addolorata magħrufa bħala il-Miżbla. Fost dawk li spiċċaw jiżżewġu fis-sagristija kien hemm id-deputat Joe Micallef Staffraġ, waqt li l-eks deputat mexxej Laburista José Ellul Mercer kellu jindifen fil-Miżbla. Iżda minkejja dan il-perjodu diffiċli ferm għall-Laburiżmu Malti, is-sostenituri tiegħu is-suldat tal-Azzar żammew lill-Partit Laburista ħaj u mexxuh biex ikompli jissaħħaħ iżjed il-qudiem.